Għadna kif smajna dan il-Vanġelu sabiħ u Elisabetta lil Marija tgħidilha imbirka inti fost in-nisa. U imbirek il-frott tal-ġuftijak fi kliem ieħor qaltilha m'hawnx mara oħra bħalek fid-dinja. Ma dilla kienet mexxi kumpanijej, il-Madonna. La rebħet xi kuntest, xi kompetizzjoni ta' sbuħija, il-Madonna. La kellha xi ħafna rġiel kienet manager tagħhom tmexxihom, il-Madonna. La kellha xi ħafna kontijiet il-bank jew shares investiti l hawn u lem, il-Madonna. Fil-waqt dan kollu importanti, almenu biex ngħixu, sakemm iservina biex ngħixu. Imma kif Elisabetta qaltilha lil Marija m'hawnx oħra bħalek. Għaliex qaltilha m'hawnx oħra bħalek. Hemm xi ħaġa li forsi qegħdin nitilfu aħna f'din il-m'hawnx oħra bħalek. Għax dejjem kif qegħdin ngħidu, ġifieri jiena naħseb li l-ebda kameraman u l-ebda ġurnalist ma kien jagħti kasa lil Madonna. Żgur. Għax m'hawnx oħra bħala. X'qegħdin aħna x'qiegħed jaħrabilna allura minn Marija li maħniex naħkmu, li maħniex naqbdu fid-dinja li qed ngħixu fiha. Il-Vanġelu jgħinna ħafna. Elisabetta lil Marija tgħidilha xi ħaġa importanti, tgħidilha imbirka inti fost in-nisa imma mhux biss ma tiqafx hemm. U imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Taqgħod flimkien żewġ affarijiet li llum qegħdin nifirduhom ħafna. Id-dinjità tal-mara, il-mara importanti. Hija essenzjali fis-soċjetà. Id-dinjità tagħha l-identità femminili, imma flimkien ma xiex qed taqgħodha Elisabetta. Mal-funzjoni tal-maternità, mal-kapaċità li tiġġenera l-ħajja. U forsi llum dawn fridnihom ħafna minn xulxin. Kważi kważi ngħidu isma' biex tkun mara ma tistax tkun om. Jew jekk tkun om tittinsa l-femminilità tiegħek, tittinsa d-dinjità tiegħek ta' om. Illum hemmhekk qegħdin. Imma l-Vanġelu li huwa bilanċjat immens, li huwa l-kelma tal-Alla lina jgħidilna li jistgħu joqogħdu flimkien. Maternità u femminilità jistgħu joqogħdu flimkien u waħda ma teżawrejx l-oħra, waħda ma tiblax lill-oħra, imma jistgħu joqogħdu flimkien. Għaliex Marija ili mbirka fost in-nisa? Għaliex hi l-aqwa waħda fost in-nisa? Il-Vanġelu li għadna kif smajna jibda bil-kelmiet f'dawk il-ġranet Marija. Għamet jgħidilna l-Vanġelu. Li ma kienu dawk il-ġranet? Dawk il-ġranet kienu ftit wara li semet il-kelma tal-Alla. Ftit wara li daħal l-anġlu għanda jgħidilna l-Vanġelu ta' Salluqa, daħal għanda l-anġlu, daħal għanda. Semet il-kelma tal-anġlu Marija. U tqum għamet Marija, dak il-verb il-Grek huwa l-istess verb tal-qawmien, anastasa. L-istess verb li bih il-Vanġeli jirrakkuntaw lil Ġesu li qam għal ħajja ġdida. Mhux sempliċement verb għamet li juri bidla fil-pożizzjoni, l-ewwel kienet bil-qiegħda mbagħad qamet, le, u verb ħafna iktar profond. Meta l-Vanġeli jgħidilna li Marija qamet, irid ifisser Salluqa li imbidla xi ħaġa kbira ġofija mhux barra minna, mhux l-apparenza tagħha, mhux żdiedu l-kontijiet il-bank, mhux rebħet xi kompetizzjoni tal-aħjar amministraturi u amministratura, le. Imma ġofija, imbidlet xi ħaġa ġofija. X'inbidel ġofija Marija? Semet il-kelma ta' Alla u ħallita toqgħod ġofija. Kemm għandna bżonn nisimgħu il-kelma ta' Alla biex inqumu. Kemm hawn nisa u rġiel, kemm hawn nisa minn dudejn. Minn dudejn mhux fil-pożizzjoni, imma minn dudejn ma fġejn. Minn dudejn mhumiex imqajmejn, m'hemmx ġewwa fihom l-ispirtu ta' ħajja ġdida. Kemm għandna bżonn nerġgħu nisimgħu l-kelma tal-Alla bħal Marija li tqajjimna, li toħloq fina ħajja ġdida. Hekk jagħmel Ġesu bil-kelma tiegħu. Ikkellem lit-tifla ta' Ġajru talita qum u din it-tifla tqum. Iqajjem lil mara mawġa 18 sena mawġa
nefqet ġida kollu, u Ġesu jgħidilha jidritta, mhux fiżikament, imma psikoloġikament u spiritualment, jagħtiha dinjità, jagħtiha identità. U nistgħu nibqgħu sejrejn il-laqgħat ta' Ġesu man-nisa fil-Vanġelu lis-Sammaritana. Jagħtiha qari ġdejt, interpretazzjoni ġdida fuq l-istorja tagħha. Għax Ġesu hekk jaf jagħmel. Meta jiltaqa' mal-bniedem, meta l-bniedem jiftaħlu qalbu, meta aħna niftħu qalbna biex nisimgħu il-kelma tagħtina ħajja ġdida ġo fina u tqajjimna kif ġrala Marija. Li minnu l-verb liħor li jsemmi sal-luqa? Qamet Marija u marret tħaffef lejn il-orjiet. Interessanti dan il-verb. Li fil-Vanġelu ta' sal-luqa nsibuh 3 darbiet oħra biss, huwa verb rari, billi tqom u tħaffef. Imma l-ewwel darba li nsibuhu propju hawnhekk. Bħalli kieku Alla f'Marija iħaffef. Alla f'Marija ma jħallix bi kwieta, joħloq fiha entużjażmu, joħloq fiha qawwa, joħloq fiha xi ħaġa ġdida, forza ġdida, qawwa ġdida. U titlaq Marija tħaffef lejn il-orjiet. Vanġelu verament leġġer, ħafejf, kulħadd ħafejf, kulħadd ħadd mumtaqqal, ħadd mu ippeżantejt bil-ħajja, imma kulħadd mimlijena. Dan hu l-Vanġelu li għadna kif smajna. Alla li jħaffef biex jiltaqa' mal-bniedem. L-ewwel li jħaffef huwa Alla, huwa Ġesu f'Marija li jħaffef biex jiltaqa' ma' Eliżabetta. Alla li jħaffef li għandu xewqa kbira biex jiltaqa' magħna. Imbagħad fil-Vanġelu nsibu 3 darbiet oħra li r-rajja li jmorru jħaffu. Ir-rajja jmorru jħaffu biex jaraw jekk il-kliem li qalilhom l-anġlu u x'minnu jew le. Imbagħad insibuh darbtejn oħra dan il-verb fl-istorja ta' Zakkew. Ħaffef, inżel minn hemm jgħidu Ġesu. U hawnhekk terġa' toħroġ qawwija. Ix-xewqa ta' Alla li jiltaqa' mal-bniedem. Ħaffef, inżel minn hemm. Għax illum irid niġi noqgħod għandek. Illum irid niġi nidħol għandek. Ix-xewqa ta' Alla li joqgħod għandna, li joqgħod magħna. Ix-xewqa ta' Ġesu imnissel fil-qalb ta' Marija, Alla f'Marija li rid imur biex jiltaqa'. F'dinja fejn għandna ħafna mezzi biex niltaqgħu, imma ftejt qegħdin niltaqgħu verament. Ftejt qegħdin niltaqgħu wiċċ imwiċċ fiżikament. Ftejt qegħdin niltaqgħu saħansitra kultant anke l-istess Ewkaristija li għal post per eċċellenza l-Knisja, il-post per eċċellenza fejn aħna niltaqgħu wiċċ imwiċċ, anke dejn ukoll kultant qegħdin insibu skuża biex nevitaw ngħidu niċċelebraw l-Ewkaristja minn fuq it-television għax inkun iktar bikwieti. Fejn jillaqa' wiċċ imwiċċ, fejn din ix-xewqa illi għandu Alla li jiltaqa' magħna wiċċ imwiċċ kif aħna qegħdin nilqgħuha jew ma nilqgħuhiex din ix-xewqa ta' Alla. U Zakkew jinżel malajr jgħidilna l-Vanġelu, jinżel malajr. Ir-risposta tagħna. Kif għamlet Eliżabetta. Eliżabetta wkoll laqetha malajr lil Marija. Laqetha mill-ewwel lil Marija. It-tielet verb. Mela l-ewwel qamet, imbagħad marret ħaffef, imbagħad daħlet għand Zakkarija. Daħlet għand Zakkarija. Diġà semmejnieh kemm il-darba dan il-verb tidħol. Alla jixtieq jidħol fil-ħajja tagħna. Alla jixtieq jidħol fid-dar tagħna. Ma ninsewx li ftit qabel l-anġlu kien daħal għandha. L-anġlu kien daħal għandha. Tnissel fiha Ġesu. U issa jirrepeti Ġesu dak li ġara f'Marija f'Eliżabetta, f'Zakkarija. Jidħol għand Zakkarija. Tidħol daħlet għand Zakkarija. Zakkarija sieket. Zakkarija sieket. Għaliex? Għax ma laqax lill-anġlu li daħal għandu. Ma laqax lill-anġlu li daħal għandu. Imma Alla jagħtih ċans ieħor. Issa jidħol l-anġlu permezz ta' Marija. Marija daħlet għand Zakkarija u hekk jagħmel Alla magħna. Hekk jagħmel Alla magħna. Jekk ma nilqgħux mal-ewwel darba, ma nilqgħux mat-tieni darba, mat-tielet darba min jaf kemm il-elf, forsi miljun darba li qegħdin hawnhekk aħna fil-Knisja. Jista' jkun illum il-mument li niftaħlu qalbi lil Alla lil Ġesu
biex jidħol permezz tal-kelma tiegħu ħalli jbiddilni minn ġewwa għax ta' barra il-ġudizz tal-oħrajn, dak li jgħidu l-oħrajn fuqi, jekk kienx aċċettat jew le, approvat jew le, jekk ċabċbulix jew le, dak huwa inqas importanti, jew mhux importanti. U l-iktar importanti hu kif nilqa' il-kelma ta' Alla. Allura daħlet Marija għand Zakkarija u selmet l-Elisabetta raba verb. Selmet l-Elisabetta. Dan huwa verb importanti ħafna fl-iskrittura. Il-verb is-sellem, anke bil-Malti stess. Il-verb is-sellem u l-kelma sliem huma marbutin ma' xulxejn, is-sellem tixtieq sliem, ix-xalom, ix-xalom tal-lowt. X'jiġifieri x-xalom tal-lowt? Ix-xalom tal-lowt hija il-barka kollha talla. Ix-xalom mhux li jkollok il-paċi, mhux li tkun kuntent biss, imma li ma jkun jonqsok xejn, li tkun realizzat, li jkollok il-ħajja fil-midja tagħha. Ix-xalom u l-beraka, il-barka, imbirka inti fost in-nisa huma ħaġa waħda. Ma setgħetx toħroġ xi ħaġa oħra mill-fom ta' Marija, ħlief it-tislima, xalom. Jekk imbagħad Elisabetta dritt wara tgħidilha imbirka, il-beraka, l-barka talla, hija marbuta ħafna mal-ħajja. Fil-fatt, l-ewwel darba li nsibuha din il-kelma barka, din ix-xalom per eċċellenza ta' fejn, meta Alla wara li joħloq il-Adam u l-Leva, jgħidilna l-Vanġelu berikom Alla u qalilhom nislu, oktru, u imlew l-art u waħkmu fuqha. Nislu oktru, beraka slim marbut mal-ħajja b'mod speċjali, l-għajn tal-ħajja, il-kustodju tal-ħajja, minnu minnej, il-ħarsin tal-ħajja, minnu jekk mhux il-mara, li fija titnissel il-ħajja, li tosserva fija jiġru ħwejjeġ li m'għandha l-ebda kontroll fuqhom, jiġru mirakli fija. U allura kemm tidher stramba, kemm tidher artifiċjali, meta tisma' mara titkellem favur l-abort. Kemm tidher xi ħaġa li ma tinħax, xi ħaġa li ma il-barra minna, din is-sensazzjoni ta' ħafna, kemm ikera, kemm hi artifiċjali, kemm hi superfiċjali, meta mara li magħmula maħluqa biex tissel fiha l-ħajja, bl-għajnuna tar-raġel, permezz tar-raġel, anke r-raġel hu nsejjaħ għal dan, imma kemm hi iktar il-mara li hija msejħa biex tissel fiha l-ħajja, biex tikkustodixxi tħares din il-ħajja, biex tieħu ħsieb il-ħajja, biex tikkura, biex tfejjaqa il-ħajja, kemm ikera. Meta tkun mara forsi għax sfurzata b'xi mod jien hekk nemmen, għax mhux verament libera, tibbriedka favur l-eutanasja. Kemm hi xi ħaġa kera, li propju mill-lajn tal-ħajja toħroġ l-għażla tal-mewt, jew il-possibilità tal-mewt. Kemm hi xi ħaġa li tixxukkjak meta inti rrifletti sewwa fuqha. U Marija meta tiltaqa' ma' Elisabetta hemmhekk x'jiġri. Marija li hija mimlija bil-barka talla, Marija li mimlija bl-istess Ġesu li qiegħed fiha, tkun għajn ta' entużjażmu, għajn ta' ħajja, għajn ta' kuraġġ, għajn ta' qawwa għal Elisabetta li fix juħita, ma ninsewx dan id-dettall, fix juħita tnissel u jkollha iben u semmih Ġwanni, fix juħita. Il-kmandamenti talla jgħidulna mhux issaporti x-xieħ, mhux elimina l-xieħ, mhux ġalu jiddeċiedi li jħossu waħdu abbandonat u jiddispra u allura waħdu, mhux veru hu waħdu. Huwa jien li nikkollabora għal dik id-deċiżjoni, huwa jien is-soċjetà li tipparteċipa ma' dik id-deċiżjoni, jien li b'mod dirett jew indirett ġaltu biex jgħid posti m'għadux iktar hawn. Biex jgħid jien ma niflaħx iktar, din it-tbatija lili fnietni, aħjar nitlaq minn hawn. Responsabbli jien ta' dik id-deċiżjoni. Responsabbli aħna ta' dik id-deċiżjoni. Ara ma mmurrux bl-idea li l-għażla tal-eutanasja assistita hija deċiżjoni libera ta' persuna waħda, ta' min jagħmilha. Le, jien Toni, jien Don Anton, jien l-isqof, jien responsabbli.
U għalhekk għandi dmejr u dritt li nitkellem bħal kulħadd, bħal kull wieħed u kull waħda minna. Għandna dmejr u għandna dritt nieħdu ħsieb il-ħajja, għax il-ħajja għalkemm ta' dik il-persuna ta' dak u tal-oħra imi wkoll tiegħi, il-ħajja tiegħi, u jien irid nieħu sem fl-iżvilupp tagħha, fil-promozzjoni tagħha jew fil-qerda tagħha. Għalhekk il-kmandamenti tal-Alla ma jgħidulniex is-sapporti lill-anzjan, ma jgħidulniex elimina lill-anzjan, ma jgħidulna weġġaħ il-missierek u l-ommok kemm qawwija. Weġġaħ bil-Malti pur, weġġaħ. X'jiġi fil-weġġaħ? Weġġaħ mhux tweġġa', weġġaħ tfisser tagħti ġieħ, għati qima lill-anzjan, għati qima lill-anzjan. Araw il-kmandament Alla fl-Antik Testament da, mhux fil-Ġdid Testament. Għati qima, irrispetta, ħobb, ejnu jħossu sew, ejnu jħossu f'postu. L-anzjan m'għandux il-kapaċità produttiva tiegħek minn għalik, minn għalija. L-anzjan għandu l-esperjenza, l-anzjan għandu l-erf, l-anzjan għandu l-kapaċità li jgħinni nikber, anki jekk bid-dimensja, anki jekk bl-Alzheimer għaliex, għax dik il-persuna li jien qed nieħu ħsieb, dik il-ħajja li jien obbligat inħares sal-aħħar minuta li tiftaħli, toftoqni minn ġewwa, tiftaħli qalbi, iċċarratili qalbi biex toħroġ minni minn qalbi l-aħjar, l-isbaħ, tejni nikber fil-paċenzja, tejni nkabbar id-doti, il-kwalitajiet umani tiegħi, tejni nikber fil-imħabba gratuita b'xejn, ma jarafnejx, ma tarafnejx, ma tgħidlix grazzi, imma jien xorta nħobb l-umanità fl-aqwa tagħha. Għalhekk Marija hija l-imbierka fost in-nisa. Ew nitolbu lil Mulej illum biex inħallu lil Marija tqum, titlaq tiġri u tidħol fid-dar tagħna, fid-dar ta' kull wieħed u kull waħda minna, u tħallilna s-slim tagħha, tagħtina t-tislima tagħha u timlina bil-barka. Dejn tista' tiġi biss mill-Vanġelu, mill-kelma tal-Alla u mill-Ewkaristija, il-bqija. Naqbdu triq li twassalna għal-mewt. Ħafna drabi twassalna għal-mewt minn għalina nixtiequ nsibu l-ħajja. Ejdu li jintom kif jien nista' inkabbar il-kwalità tal-ħajja billi ndaħħal il-mewt. Ejdu li jintom kif jien nista' inkabbar il-kwalità tal-ħajja billi ndaħħal il-prinċipju tal-mewt. Marija u Elisabetta jenuna f'dawn id-deċiżjonijiet u l-għażliet li mhumiex biss personali imma ta' komunità u ta' pajjiż sħiħ, u jenuna bħalhom inħossu l-ferħ, l-enerġija, il-ħajja l-ġdida tal-qawwa tal-preżenza ta' Alla fina, f'nofsna u madwarna.